Hemm rapporti li Gaddafi flimkien mal-familja tiegħu qiegħed jinħeba f'dawn il-mini li jistgħu jagħtu għall-lukanda Rixos kif ukoll għal mal-kosta ta' Tripli, jew inkella qiegħed jistaħba f'xi appartamenti fil-qrib. Il-ħamis wara nofsinhar bdew jidhru filmati ta' dawn il-mini għall-ewwel darba fejn qabel il-preżenza tagħhom taħt il-kumpless kien biss għajdut li ma setax jiġi kkonfermat. Rapporti oħra qegħdin jgħidu li r-ribelli kienu qrib ħafna li jsibu lil Gaddafi nnifsu matul il-jum tal-Erbgħa. F'messaġġi attribwiti lil Gaddafi dan qal li tribujiet għandhom jinżlu bin-nisa u t-tfal biex jippurifikaw Tripli mit-tradituri. Intant qrib il-Hotel Rixos fi Tripli stess li hu tan-nies ta' Gaddafi fl-aħħar sigħat deru għaddejjin trakkiet ta' ribelli b'ħafna armi bit-tir li jieħdu anke din iż-żona. Rapporti jgħidu li anke n-NATO qiegħda tgħin b'mod attiv bombardamenti f'punti strateġiċi fil-kapitali. Fit-Tripli wkoll rapport ta' ġlied qrib il-lukanda Korintja filwaqt l-ajruport jidher li huwa taħt il-kontroll tar-ribelli. Għaddej ukoll ġlied fil-belt li fiha twieled Gaddafi u li għada li għalileh, Sirte. Fi triqithom lejn din il-belt ir-ribelli ltaqgħu ma' oppożizzjoni ta' mal-1000 ġellied ta' Gaddafi. Ir-reżistenza tan-nies ta' Gaddafi anke f'Bin Jawad qed turi li dawk lejali lejn il-Korunell għadhom ma qatawx qalbhom. Intant, 4 ġurnalisti Taljani li kienu maħtufa f'żawija inħelsu l-ħamis filgħodu, spjegaw kif raw li x-xufier tagħhom jissawwat u jinqatel qudiemhom, huma wkoll issawtu. Intant, għatta proġunieri fil-ħabs ta' Abdu Salim tħarbu mir-rebelli fl-aħħar sigħat. Ir-rebelli rnexxilhom jieħdu wkoll taħt il-kontroll tagħhom bażi militari li fiha kien hemm qatt kbir ta' tankijiet tal-gwerra u li issa ma jistgħux jintużaw kontrihom. Bl-imwiet u l-midruba fit-Tripli jiżdiedu u għalhekk jiżdiedu wkoll il-bżonnijiet mediċi, il-Kunsill ta' Transizzjoni qed jappella biex l-assi friżati madwar id-dinja jibdew jingħataw lura lilhom.